Mara hija l-kanzunetta rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2026, kantata minn Sherry Lees fuq kliem u mużika ta' Corazon Mizzi. Il-kanzunetta jagħti fħira lejn kull mara u lejn l-istejjer li ġor magħha. Sherry Lees ngħatat ukoll il-premju Enzo Guzman għall-interpretazzjoni tal-istess kanzunetta. Fuq idi impinġej dak li fakarni fl-jament u f'moħħi hemm storja li l-ewwel ġrat u bademmit għaliex jimmara. Imtella fi Pjazza Teatru Real is-Sibt filgħaxija din kienet il-50 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu. Fil-finali, ir-rebbieħa ntażlu minn ġurija professjonali flimkien ma' ġurija popolari magħmula minn membri tal-pubbliku kif ukoll membri tal-Malta Concert Orchestra. Il-kanzunetta Requiem Stradalis, interpretata mid-duo ta' kantawturi Lon Kirkop u Mark Kakija, ikklassifikat fit-tieni post. Il-kanzunetta rebħet ukoll il-premju għat-tema soċjali kif ukoll il-premju għall-kantawtur. Requiem Stradalis titkellem fuq esperjenzi komuni li kull Malti jaffaċċja ta' kuljum fit-toroq u tiffoka l-iżjed fuq ir-relazzjoni bejn dawk li jsuqu l-muturi u l-karozzi. Fit-tret post ikklassifikata l-kanzunetta Ħallejna, interpretata minn Mark Tonna u Leontin, fuq kliem ta' Rita Paċ u mużika ta' Andrew Zara. Ħallejna li kaxkruna bla ma tbaħna snin ħal-ramel f'mal-tempata is-sambedin u sibna xatt jistenna. Ħallejna tlaqna ma' koppja li titkellem dwar kif il-ħajja tal-lum u nuqqas ta' komunikazzjoni affettwat ir-relazzjoni tagħhom. Għal-50 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu ġew sottomessi 130 kanzunetta oriġinali.